Permezz ta' skema ġdida familji li m'għandhomx aċċess biex jinstallaw pannelli fotovoltaiċi fuq il-bejt ta' fejn joqogħdu issa jistgħu jgawdu mill-enerġija alternattiva xorta waħda. F'konferenza tal-aħbarijiet kien spjegat kif il-Gvern flimkien mal-Water Services Corporation se jibni solar farm fil-Fiddien ir-Rabat li fiha dawn il-familji jistgħu jinvestu fi skema simili għal dawk li diġà kien hawn s'issa. Il-familji jistgħu jinvestu fi 3 skemi biex xiri ta' 4, 8 jew 12 pannella ekwivalenti għal bejn kilowatt peak u 3 kilowatt peak. Dan bi spiża li tvarja bejn ftit inqas minn €1,500 għal 4 pannelli għal ftit inqas minn €4,500 għal 12 pannella. Ir-rata ta' ritorn se tkun ta' madwar 12% b'feed-in tariff ta' 15 ċenteżmu għal kull kilowatt hour fl-ewwel 6 snin li mbagħad tinżel għal 12 ċenteżmu. Però għal kuntrarju għal pannelli ta' fuq il-bejt, il-familji m'hemmx bżonn li jieħdu ħsieb il-manutenzjoni tal-pannelli. Fl-istess waqt il-kreditu ta' enerġija li tinħoloq minn dawn tmur direttament fil-kontijiet tal-elettriku tal-istess familji. Il-Ministru Konrad Mizzi spjega li din is-solar farm se jibbenefikaw minnha ma' 350 familja u se tiġġenera mal-megawatt peak ta' enerġija. Proġett li jkompli jressaq lil pajjiżna lejn il-miri tiegħu ta' enerġija rinnovabbli. Il-Gvern jemmen fl-enerġija nadifa, aħna bħala mix tal-enerġija qed nemmnu li għandna bżonn il-gass, għandna bżonn l-interconnector u għandna bżonn ukoll renewable energy. Din is-sena se nkunu lħaqna 90 megawatts installed capacity tas-solar, però għandna bżonn iktar. Għaldaqstant, il-Gvern bħala l-ewwel inizjattiva se jagħti aċċess għal dawk il-familji kollha li jixtiequ jinvestu f'dan kollu u se jgħinu l-ambjent u se jgħinu wkoll il-bwiet tagħhom ukoll. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Ambjent José Herrera tenna l-appoġġ tiegħu għal dan il-proġett anke għaliex minn barra li tiżdied il-ġenerazzjoni ta' enerġija minn sorsi rinnovabbli, dan il-proġett se jsir fart li diġà ntużat għal ġibjun u mhux se jkollu impatt viżiv negattiv ma' triq tal-viċin. Mhux biżżejjed biex waħdu proġett waħdu biex nilqu l-miri tagħna, però wieħed minn sensiela ta' proġetti li se jiġu imnieda biex innaqsu l-emissjonijiet u nonoraw l-obbligi internazzjonali, Ewropej u lokali tagħna. Fil-fatt din l-iskema tkompli żżid moħrajn biex pajjiżna dejjem jibbaża iktar fuq enerġija nadifa u rinnovabbli. Skema u inizjattivi li se jkomplu anke bis-sehem tal-privat.